Fit-tmexxija ta' Capital One, il-kumpanija Olandiża investigata brabta ma' ħasil ta' flus, kien hemm Baltimore Fiduciary. Ta' din tal-aħħar il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami kien direttur. Kien wara li tfaċċa ismu li l-investigazzjoni fuq Capital One brabta ma' każ serju ta' ħasil ta' flus li setgħu kienu ġejjin minn traffikar ta' droga waqfet. Issa rriżulta li l-mod kif kienet qed titmexxa Baltimore Fiduciary kien diġà okor lajn tal-FIAU, il-Financial Intelligence Unit. Fl-2013 bejn wieħed u ieħor fl-istess żmien li l-investigazzjoni dwar Capital One kienet poġġiet fil-ġemp, l-FIAU kienet talbet lill-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji biex tinvestiga jekk Baltimore Fiduciary fi kien hemm Beppe Fenekadami kienx konformi mal-liġijiet dwar it-trustees u jekk kellix il-kontrolli u l-proċeduri biex tmexxi in-negozju skont il-liġi. Il-korrispondenza bejn l-MFSA u Baltimore Fiduciary damet għaddejja snin, saħansitra anke wara li Fenekadami irriżenja minn direttur fl-2014. Bil-konklużjoni tkun li l-kumpanija Baltimore kellha diversi nuqqasijiet serji tal-kundizzjonijiet tal-liċenzja tagħha tant li l-MFSA wissiet li se tissospendi l-liċenzja. Biex anke jekk din l-analiżi kienet differenti mill-investigazzjoni tal-Pulizija fuq Capital One, joħroġ ċar li Fenekadami kien direttur f'kumpanija li ftit li xejn kienet qed tħares li taqdi l-obbligi tagħha skont il-liġi. Però l-MFSA titkellem ukoll fuq Capital One li Baltimore Fiduciary kienet tmexxila l-affarijiet f'Malta. Jirriżulta li għal 4 snin sħaħ din il-kumpanija ma bagħtitx ir-rapport annwali tagħha. Din l-inkjesta saret minn 3 ex-imħalfin wara li l-Malta Today kienet irrappurtat f'Ottubru li l-investigazzjoni tal-Pulizija dwar każ ta' allegat ħasil ta' flus waqfet wara li tfaċċa isem politically exposed person li ma kien ħadd għajr Beppe Fenekadami. Fl-iktar konklużjoni qawwija tagħha l-inkjesta konfermat dan id-dettall u żiedet li ma tistax teskludi li kollox waqaf propju għax tfaċċa isem il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista.